Il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia kiteb uffiċjalment lill-Avukat Ġenerali Peter Grech fejn talab li jingħata koppja sħiħa tal-atti tal-inkjesta li ġiet konkluża mill-Maġistrat Ġenerali. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista fakkar illi l-Avukat Ġenerali laqgħet talba li saritlu mill-Prim Ministru Joseph Muscat biex bħala l-persuna li kienet għamlet it-talba biex issir l-inkjesta ikollu kopja tar-rapport. Għalhekk qegħdin f'sitwazzjoni fejn fil-waqt li l-Prim Ministru u l-Kap tal-Partit Laburista għandu koppja sħiħa tal-atti tal-inkjesta, il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia m'għandux koppja sħiħa. Din is-sitwazzjoni toħloq żbilanċ politiku favur il-Gvern li qed jieħu vantaġġ minnha u qed ipoġġi lill-Oppożizzjoni fi żvantaġġ. Għaldaqstant il-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia jistenna li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ma jkunx parteċipi f'dan l-iżbilanċ u jgħaddi minnu fih koppja sħiħa lill-Oppożizzjoni tal-atti tal-inkjesta li kkonkluda il-Maġistrat Ġenerali.